L-istudju Fun Fit 5 li ġimnieti f'Ottubru li għadda jinsab fl-aħħar fażi tiegħu. L-istudju qed janalizza l-eżerċizzju fiżiku fost studenti tar-raba' sena mill-iskejjel primarji tar-Rabat taż-Żejtun u tal-Pjetà u kif dan jinfluwenza l-iżvilupp psikoloġiku u akademiku tat-tfal. Dan qed iservi ta' benefiċċju għall-iskejjel sabiex ikomplu iħeġġu l-itfal jipparteċipaw f'eżerċizzji fiżiċi kuljum. L-istudju qed isir permezz ta' sessjonijiet li evalwaw il-benefiċċji ta' dan it-taħriġ fiżiku fuq il-benesseri tat-tfal. Fun Fit 5 qed jiġi kkoordinat mill-Fondazzjoni Inħobb il-Futbol li tagħmel parti mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol u qed issir b'kollaborazzjoni mal-Istitut għas-Servizzi tal-Komunità fih dan il-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-Emkast. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli flimkien mal-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima ħabbru din il-kollaborazzjoni matul sessjoni ta' taħriġ fil-Buskett. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Inħobb il-Futbol Gerrit Xiberras, il-Koordinatur tal-Proġett Margat, il-Kap Eżekuttiv ta' Project Green Steve Ellul u Direttur tad-Direttorat għall-Iżvilupp Sostenibbli Francine Paċkarwana. Il-Ministru Clifton Grima faħħar il-proġett pilota u qal l-istudju qed jaspira li jġib bidla innovattiva li setejn biex nifhmu, napprezzaw u norganizzaw l-eżerċizzju fiżiku fl-iskejjel Maltin. Aħna rajna li wessaw l-iskop ta' dan il-proġett u allura llum propju ninsabu ġewwa spazju miftuħ fejn għandek l-ambjent u tfal u allura għandek attività fiżika li daw it-tfal qegħdin jesperjenzaw. Min-naħa tagħha, il-Ministru Mirjam Dalli spjegat li dan l-istudju qed isir 8 fit mal-konsultazzjoni pubblika li tnediet brabta mal-Istrateġija ta' Malta għall-Iżvilupp Sostenibbli 2050. Nkunu qegħdin nipproteġu s-saħħa mentali tagħhom. U allura issa nistennew ir-riżultati ta' dan il-proġett ħalli naraw kif dan il-proġett jista' jitlaq ukoll fuq skala ikbar. Project Green, l-aġenzija li hija responsabbli biex toħloq aktar spazji miftuħa, ġonna u parks fil-komunitajiet tagħna qed tappoġġja dan l-istudju.